Il-Prim Ministru Robert Abela għalli f'Settembru żieda fin-numru ta' turisti li żaru Malta telet għal 12% fuq Settembru tas-sena l-oħra. Iktar importanti għal Dr. Abela nefqa ta' turisti fl-ewwel 9 xhur tal-2025 li laħqet 3,000 miljun euro, kważi 20% aktar minn sena ilu. Huwa ħabbar dawn iċ-ċifri waqt l-inawgurazzjoni tal-Verdala Wellness Hotel AX Privilege fir-Rabat u saħaq li pajjiżna qiegħed kull ma jmur jistabilixxi prodott turistiku li qed jagħtina l-opportunità nimxu dejjem aktar lejn turiżmu ta' kwalità. Akkumpanjat mid-Deputat Prim Ministru Ian Borch, il-Prim Ministru Robert Abela innota kif l-inawgurazzjoni ta' dan l-investiment f'residenzi ta' livell għoli u lukanda qed isir f'kuntest fejn is-settur turistiku Malti qed ikompli juri tkabbir sostenibbli. Dan qal għax mhux biss qed jirreġistra riżultati tajbin fix-xhur tas-sajf iżda wkoll matul il-bqija tal-istaġuni. Żied li l-prospetti għas-snin li ġejjin huma inkoraġġanti xprunati wkoll mit-tisħiħ fil-konnettività u rotot ġodda fosthom titjiriet diretti mill-Istati Uniti mis-sena d-dieħla. Il-Prim Ministru Abela nota li twessieħ fil-konnettività qed jagħtina opportunità jintlaħqu swieq ġodda u turisti ta' kwalità. Fil-waqt li Malta tkompli ssaħħaħ il-pożizzjoni tagħha bħala destinazzjoni ewlenija fil-Mediterran. Żied li l-Gvern qed imexxi strateġija li tifoka fuq turiżmu ta' kwalità aktar milli fuq il-kwantità u li din id-direzzjoni hija riflessa fil-Viżjoni Malta 2050 li tħares lejn tkabbir sostenibbli u mudell turistiku li jikkontribwixxi għal kwalità ta' ħajja dejjem aħjar tal-Maltin u l-Awċin.